Fisem it-tim kollu ta' Prime Time nawguralkom l-istaġun tal-festi mill-isba. U nawguralkom ukoll l-sena 2023 ittikom dak kollu li tixtieq qalbkom. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Minna ftit ieħor ħajibda Prime Time tal-lejla ħankomplu niċċelebraw il-festi ma' iktar familji. L-lejla ħannospita lill-preżentatriċi Angie Laus flimkien mat-tifel tagħha Mick u l-girlfriend ta' Mick, Juliana. Mick jiddeskrivi kif hu u l-mama tiegħu Angie jaqblu fuq kollox, apart il-futbol. Għax fil-fatt Mick iżomm mal-Liverpool imma mbagħad Angie akkanita sew tal-Manchester United. Angie ma tistax tifhem kif l-unika tifel li għandha ħareġ supporter tal-Liverpool. Il-lejla rrid nisma' naqra l-istorja dwar kif Mick propona lil Juliana x-xahar li għadda. Kienu qegħdin Ruma. Angie kienet taf li Mick ħajproponi lil Juliana ħajamel dan il-pass importanti u jekk ma kienx taf jew jekk kienet taf xi kkummentat. Insuru nafu d-dettalji kollha mingħand Angie, Mick u Juliana minn hawn ftit ieħor għax Prime Time ħajibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Solpadeine soluble. We are Cosmopolitan Developments. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nilqakom għal Prime Time illum il-ħamis 29 ta' Diċembru fadal jumej biss biex is-sena 2022 uffiċjalment tispiċċa. Preparajtuhom ir-riżoluzzjonijiet jekk għadkom le, ejjax ma fadlilkom xejn. Wasal il-ħin biex nospita familja oħra waqt dawn l-episodji speċjali ta' Prime Time. Il-familja tal-lejl għandhom l-istess gosti fil-mużika. Jingwalaw tajjeb ħafna flimkien sakemm ma tibdix logħba futbol. Nilqa' miegħi lil Angie Laus, il-preżentatriċi flimkien mat-tifel tagħha Mick kif ukoll il-girlfriend tal-Mick, Juliana. Hello Angie. Hello. Kif int? Is-sena tat-tajba? Kemm tidher sabiħ? Il-festi t-tajba, kemm ġejna Christmassy. Christmassy. Tajba kollha sew. Nice to meet you, Juliana. X'qatt ma ltqajna. Grazzi tal-li ċettajt l-istedina, ma importax għal issa tistgħu tpoġġu, jiena ħanħu posti wara il-desk tiegħi, bdejna b'naqra Michael Jackson. Ġimil, kemm inħobb. Inti fan tiegħu wkoll? Fan, bil-fors. Le, ma kellix mitrobbija l-ħin kollu għaddej, imma ma ngorx. Juliana, nimmaġina li jekk ma kontx fan ta' Michael Jackson, sirt. Kont fan, imma mbagħad Benji daqs kemm titkellem passjoni fuq Michael Jackson bil-fors issir fan ikbar, allura kont fan u sirt iktar fan. U kif Angie taqbad titkellem fuq hekk out of the blue, eżempju, Jun? Ija, ta' pjuttost, id-dar għandhom ħafna affarijiet ta' Michael Jackson u sekk int mingħajr ma tibda saqsi jew tibda tirrakkonta xi ħaġa f'waħda jispiċċa topic Michael Jackson, allura dejjem ħarri nispiċċaw nitkellmu. Eżatt. Angie, Mick l-unika tifel tiegħek. Iva. X'tiftakar mill-ġurnata? Le, żgur. Mill-ġurnata li twieled, x'tiftakar? Niftakar, jiena kont l-isptar qabel ma wellit, bdewni huma. U għallu li jisaqlu li xintu ħosnu ġieħ. Għajtilna speċi, u jibdejt nħos naqraw ġieħ, ma kellix dak lu ġieħ, dejjem naf. Dejjem nistenna li ħajk minn Li trid toqgħod twerża. Ma kellix dak il-ġieħ ta' twerżi, imma kont miġwa ħafna. Umbat, at a point, naħseb jina ħanwellet ta' tipo, uċċakju, jizgur, daqqa wahda, insomma daħlunek. U Mick twilet ġurnata qabel, fis-sens pala data, qabel il-papa tiegħi. Il-papa tiegħi twilet fis-16 ta' Ġunju. U l-midwife kienet taf. Għara xinkont edha inwellet, għalt li kien nofs il-lej, neqes 7 minuti, għalt li stenna 5 minuti kollox, għalt li ħajkollu l-birthday. Ma nannu għatti għallini minn nannu bħalissa. Bħalissejja ħallestu. Isma, bat mort orqot wara l-wellit. U bat mort norqot, eħe. U basically, tqum u tajt il-lajn kelli, like it hits you.
kelli baby taf kif, u tmur biex tara l-baby kienu jkunu kollha fej xurxinek, u jiena niċċekkjalhom l-ismijiet, da mhux tiegħi, da mhux tiegħi, da mhux tiegħi, da mhux tiegħi, nara wieħed vera ħelu, da żgur mhux tiegħi, u bqajt għaddejja. U ma sibtux. U ma fuq il-midwife għattila, il-midwife għattilhom isma' hi, it-tifel tiegħi mhux jagħtaw. U daw kim sikken iġġennu. Fil-verità kien dak li jiena qbistu għax għaddaw isħelu kien bjontu. Għaddi ma finix ċerti, Għax kien bjont għalek. Mika, spiegħanna naqra Angie, il-mam id-dar kif idi, eżempju jinnaf is-sibt fil-ħodu. Il-mami ma tiqafx, imma il-ħin kollu ma tiqafx, jekkux bix-xogħol, jekk m'għandix ix-xogħol tivvintaħ ix-xogħol, per eżempju, s-sibt fil-ħodu, jekk jiena nqum u ma nħossx li nqum kmieni, jekk jiena nqum fid-9 ta' fil-ħodu, il-mami tkun marret tixtri xi 3 darbiet, għal-fjuri, għal-groceries minn post ieħor, għal-ħobs, tmur tixtri ma kemm il-darba, tkun ħaslet l-art, tkun tma tiltatis, tkun sajret kejk. Mhux taf xejn mbagħad tasal is-siesta. Kollox. Eżatt. Mur not narrajn. Kif tgħidilkom Ġuljana? Mikja mill-aħjar minni. Mur not narrajn. Tkun fil-kurutur. Siesta nobba. Tistennina nħarsu lejha. Mostli għandi nada. Għamur noqgħod naqajjen. Allura, meta ma jkunux fija nibatilhom message għamur noqgħod naqajjen. Is-sibt wara nofsinhar xorta tibatilhom. La jekk inkun nista' ovvjament mhux dejjem il-laħħaq, imma jekk inkun nista' sibtu l-ħadd siesta. Ġuljana, x'tgħidilna naqa' fuq li kelli tipprepara Angie, smajt li dis-sena evolva bil-kbir. Ija, Mik qal semma li s-sibt fil-ħodu tqum tagħmel cake, Ġilja għamlet cake, tagħmel xi biskuttini, tagħmel xi rossi l-forn, u mbagħad toħroġ għax ħatoħroġ ħatuħu xi ħaġa magħha u terġa' tagħmel xi ħaġa oħra. U di Angie filli tagħmlilna eżempju xi chips u hot dog u f'daqqa waħda bil-gourmet meals. Ġifieri dis-sena tajni għat-tisjej. Li ta' wara xurxin, belħitni. Isma' Ġuljana, ma nistgħux ma nsemmux it-tradizzjoni tal-ftajjar tal-weekend. Is-sibt fil-ħodu jew il-ħadd skont ftira hekk, mhux ħansemmi l-post, imma ftira kbira. Tikdimek l-ura bil-ftira. Tikdimha hi tikdim. Id tkun trid ftira tqarmeċ. Żomm naqra U di tqarmeċ. Żomm. Tixxi ftira friska, is-sibt hekk fis-sija ta' war nofsinhar tagħmel ftira hekk mimlija. Ejt li ħanibda niġi. Taqsama u tkun vera friska għax il-ftira. Friska. Skonti, skuna tajba, daw għax tqarmeċ ħafna igergru. Ikunu jridu għata. Issa nibda ntihom il-ftira tal-ġimgħa ta' qabel lilhom. Għal ma jgergru. Żommilhom hemmhekk. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Angie, allura Mick, meta beda jiltaqa' ma' Ġuljana, mill-ewwel indunajt. Jien indunajt. Għax beda anka pereżempju għax huma kienu junior college, allura beda jilbes naqra ħjar, beda jagħtikas naqra iktar id-dera tiegħu, beda jibgħat naqra iktar SM, anzi, il-ħin kollu fuq il-mobile. Indunajt li hemm xi ħaġa forsi għandi girlfriend, imma ma sejx li għandi ngħidlu għax dik hija ħajtu u Ġuljana kienet l-ewwel girlfriend, allura forsi jilna għandux. Imma mbagħad kien għalinna hu. Qed jiltaqa' ma' Ġuljana. Ġuljana tqajtu l-Junior College, però kont tafu minn qabel lil Mick. Ija, ma kienx jaf li kont naf minnu jiena minn dejjem tista' Kont tajt. tifazjaħ naqra diġà. Kont naraħ gustus, kien hemm dit-tifla l-iskola miegħi di tajba. Oh God, ħasseb miegħu. Ġellidni. Kienet marret tilab fuq ħattalik, fuq xi wieħed minn dal-programmi li kienu eżempju fans ta' Miley Cyrus, Justin Bieber, One Direction xi ħaġa kien. U ġiet l-iskola, kellna lecture magħha lesson insomma, ma kienx mill-klassi tiegħi u qalet kemm hu ħelu t-tifel tenġilaw so ħallit intaqa' miegħu u mbagħad il-ġimgħa ta' wara qalet li qed toħroġ miegħu. U jiena tistrada t-tifel tenġilaw sminu jien ħanfittxu naqra taf kif. Ġitek il-kurżità. Ġitni l-kurżità. U jienu sħabi għadna nfittxu fuq Facebook u nistokjaw. Naqra stalking, Nara stalking.
Qatt ma reġgħet semmejtu, xi 3 sin wara ħanbatlu friend request il dan Miklaus kellu xi 15 hekk. Kemm impressjonat. Bqajna nitkellmu fuq u dan Miklaus li kien qiegħed ma' di u bqajna ngħidu s-sadi kif qatt ma reġgħet semmejtu u daqs kemm għamlet fass fuq. U batlu friend request waċċetan u kien New Year's Eve dakinhar li batlu friend. Veru. Mela jkun anniversarju Facebook memory, kienet titla' Facebook memory. Mbagħad intqajna l-Junior College u isna konna naddu minn ħdej Ma konfrontajtu fuq di li bħal speċi kien iltaqa' magħha. Eventualment għatlu matlu bħal speċi ta' faldi hekk, matlu xi ma akkużajtux jew hekk, ma kont saqsejtu u ma kienx jaf. Ma kienx nafu. Ma nafx min hi, m'għandix Ma nafux min hi. U Ġuljana, l-ewwel darba li ltqajt ma' Angie fejn kontu? Mela, konna għedin il-Junior College u mik għalli għawammi għant il-hairdresser għant maħħa bħal speċi. U l-hairdresser fej il-Junior College. Ux kont nafu. Normalment daw l-affarijiet ma jmorru xekku. Inti tipprepara ruħek biex tintaqa' mal-girlfriend tat-tifel biex tidher tajba, mhux tkun edha hekk bil-hairdresser jaħsillek ċarek. Il-pjaċir ta' ħajti. U nisma' ma, di l-girlfriend. Il-pjaċir ta' ħajti. Maħniex familja ta' pranks u daw l-affarijiet. Imma l-pjaċir ta' ħajti għalli u daw l-awkward moments, inġelhom jaħmaru. Ajmi, ma timmux sew u tippjana l-ħaġa u jina ma stajċ nkellem għajek. Alright. Mik, fadlina l-aħħar minuta qabel ma morru għal-reklam, mbagħad ħanġu lura u nkomplu nitkellmu ta' però nixtieq naqbad naqra l-konverzazzjoni issa fuq il-futbol. Jekk tqalleb fil-kaxxa tar-ritratti, issib xi ritratt tiegħek żgħir li beżger tal-Manchester United? Probabbli ssib. U xi tħoss meta taraħ? Fer. Le, fimni ma kellek, kellix għażlaw. Dispjaċir illi kellihom daqshekk krudili illi dawn ir-ritratti għadhom hemm ma ħarqithomx. Kif nista' qatt ma ħerġa' jkolli lilek li bes tal-United Forsi għall-karneval jekk inkun il-vera. Darba tibek tal-Manchester United u Liverpool inkollu għaddej id-dar jew le? Għax jien vera provajtu. Jien minn meta kien żgħir tifel nixxielu l-affarijiet tal-United u kwilt bi Brian Giggs u ma nafxiex u Bibbs u kollox. Għazib kien hemm brainwashing li ħadem bil-kontra. Li ħadem kontra. U mbagħad kellu xi 4-5. U ġalli, Mik, ħajbdew l-United, dejja, u naraw l-United u hekk u dat-tifel dejjem kwiet u konna vera ma jħobbux il-futbol, Konna ħseb li għax ma jħobbx il-futbol. Għax ma jħobbx il-United. U mbagħad għalli jisma' għalli max għalli xin I support Liverpool, qed ngħidlek dik l-ikbar daqqa ta' ħarta li qattani f'ħajti ġifieri. Minn tant il-Liverpool, għalli Juventus, Inter. Chelsea u hekk kif issa bdejt ingawdi ftit, imma domt biex. Imma Mik, jekk il-Manchester United jitilfu, taddila xi botta minn taħt jew mhux suġġett li tiċċajta fuq. Fil-verità, għax tant kemm jaqbad mal-mami id-daddy li wkoll iżomm mal-Liverpool, illi jiena qisu kważi nispiċċa niddefendi lilha biex dax. Imma ma Dwayne le. Ma Dwayne ma tirraġunaħiex. U Ġuljana ma min iżomm. Imma l-United ukoll, imma ħabba Mik kif inhu ma tantx isek tista' tissapportihom il-United u tieħu gost tissapportihom. Ġura ditni Mik meta ġiet l-ewwel darba, like ma minniżhom fil-futbol mal-United, u mbagħad qatt mara tloba miegħi mal-United. Ġieli nkunu fuq Stefano tinserta u Mik ġifier l-ewwel Christmas present li qattani kien kit tal-United ġifieri. U kont vera aktiv li nissapportihom u għandi kit swek imma neħil il-pjaċir. Għamlu fażejra ta' riklami kif niġu lura nġan nitkellmu naqra fuq is-suġġett ta' żraben. Ta' Ġuljana. Ta' żraben ta' Ġuljana. Nitkellmu wkoll. Aħbihom Ġuljana. Midġot. Ħan nitkellmu wkoll kif Mik ix-xahar li għadda kienu qegħdin l-Italja u proponila l-Ġuljana ċurketta u qiegħed. Nitkellmu fuq hekk ukoll. Ħammur nara fażejra ta' riklami pa' hemmhekk. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvom. Blaġina, akwa e farina, għat ma dizappuntajt, kemm meta nagħmel it-torti u anke l-pizza. B'akwa e farina fil-kċina qed inħossni avventuruża.
Kliet, fl-appetizers u anka l-hello. Is-sigrit tiegħi akwa e farina. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopom mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopop friski u mimma. Soup so good, everybody wants some. Total Tools. Super on quality, super on price. Cordless Impact Wrench, 20 volts lithium-ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger. Għal prezz ta' €246. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. Prime Time, jawguralkom il-festi tajba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqkom lura hawnhekk għal Prime Time qed inkomplu niċċelebraw il-festi ma' familja oħra llejla għand il-preżentatriċi Angela House flimkien mat-tifel tagħha Mick u l-girlfriend ta' Mick Juliana. Jekk għadkom kemm tingħaqdu magħna issa jaqblu f'kollox dil-familja jingwalawha tajjeb apparti fil-futbol. Pratikament hemmhekk imbagħad neħlu naqra isma' ħanaqbdu suġġett li intom vera taqblu f'kollox, però Angie u Juliana mbagħad ma jaqblux fuq is-suġġett ta' żraben. Le, ħadd ma jaqbel ma' Juliana fuq is-suġġett ta' żraben. Għalfejn jaqbdu miegħek Juliana. Jiena nħobb dan naqgħa żraben fan. Ma jkunux avant-garde iżejjed, ma jkunu naqra fan. Imma hawn ċertu nies għadhom mhux lesti għal dat tip ta' style. Mhumiex open biżejjed. Ara kemm hu sabiħ. Daw wieħed mill-isbaħ li għandha. Tista' timmaġina l-oħra. Inti għalfejn ma jogħġbux Angie. U l-aħħar darba ħriġna ġiet bżarbun roża fih solaru nofs. Roża jixel highlighter minnaħa l-oħra tal-belt tara biex taxxaq ridna nimxu ħafna. Morna fit-triq. Morna naħa l-oħra. Kellna nerġgħu nitilgħu. Ġuliana ma tafx timxi bit-takkuna għaxa bħala mda żarbun. Dakin kilo iż-żarbuna. Iġbri kellek 2 kilos żejda, ġbri. Eżatt. Kiku waqgħet kienet taqa' it-tul tagħha u 4 solari oħra taż-żarbun. Grafiku. Ara kemm qabdet miegħek minn jaf. F'nofs l-event kellha tpoġġi bil-qiegħda x'ma Kont ġifieri qed inżomm il-biki ġo fija saqajja ħsibhom ħajnqasmuli hemmhekk. X'tieħu gost il-kunjata. U l-iktar li tieħu gost għax kien żarbun roża u Angie ma tħobbx ir-roża. Allura aktar u aktar bit-taqbad miegħi fuq. Isma' tkellimna fuq il-music l-ewwel inti u Mick taqblu ħafna fil-music. Ħafna. Mortu ħafna konċerti mal-mami u Mick. Ija, morna. Naqblu fil-mużika, biss il-mami naħseb tisma' kanzunetta differenti. Mill-lirika li tkanta ma nafx, ma taqbadx kanzunetta. Remixes ikun. Imma tkun taf li mhux qed taqbel il-kliem. Tkun taf. Imma nofeċi ninkanta, allura nibqa' għaddejja nivvinta l-lyrics u li naħseb li għamlu sens jew li nkun fimt. Nkun naħseb li qed jgħidu kelma f'mokkija dik il-kelma b'dan għadha mbagħad daw jagħmlu li dak mhux hekk qed jgħidha.
Ele. Mbagħad ovvjament hemmhekk. Ma xorta terġa' tkanta nkanta. bl-istess mod. Jien imur kunċert u nkanta kull song. Per eżempju, mort Red Hot Chili Peppers kantajt kull song, and I swear li kont naf kelma minn kull song, imma kollox Xorta waħda kantajt. kantajt. Isma' l-Italjani għandhom vizzju jagħmluha dik, taf kif jippruvaw jaqdu il-kanzetti. Mikk u Ġuljan ħan nitkellmu naqra fuq x'ġara Ruma Novembru li għadda. Mikk propona lil Ġuljana, Ġuljan intom sejrin Ruma. Għaddilek minn rasek li tipo sejrin lura biex jipproponilek. Leta, għax to be fair, jien sibt li sejrin għawda xat first. Għax Dwayne kien imsifer. So biex jitiħu leave, Mick għalila li ħammaru għawdex aħna tlieta. So jim għasta Ruma ma kienet taf mill-bidu. Iġveri anke il-fat li mortu Ruma kien sorpriza lik. Eżat, imbat kellu jgħid li ġimma qabel jisni biex kind of anka ħabba ħwejjeġ u għaffajt biex ikolli bżon nixi ħaġa nipreparom u hekk. Imma kullħat qed jaqsaqsini kont taf jien like le ma kontx naf li ħajproponi hemmhekk żgur. U kieku kella tiġri konnajt jipproponi fl-ewwel lejl, taf kif għax tagħmel sens. Mela mhux l-ewwel lejl proponejt Mick. Provajt. Imma bda iċ-ċurket kien ilu l-ewwel minn għawissu. Għandek. Moħbi fil-gwardarobba mistoħbi, kull darba li tkun hemm għajnejja fuq għal ma tiftaħx għal xi raġuni da. Meta konna hemm kien jgħid fil-but tal-ġaketta fil-bart bdejt ngħid alla ħares id-daħħalida u xi ħaġa. Ma kien kont lest, bdejt ngħid ma l-insib moment, imma jien nistiftit. U ma stajtx insib post mingħajr ħafna nies. Bdejt nipprova ngħid Castel Sant'Angelo joġobni, imma wisq nies, il-Kolosseum wisq nies, mort fil-għaxija wisq idlam, kollox bdejt nipprova. Sakemm eventually fit-tieni ġurnata bdejt ngħid issa mhux ħanibqa' nistenna sal-aħħar ġurnata x'qed nibża li mhux ħansib l-opportunità. U morna ma ġemp il-river dej Castel Sant'Angelo. U għemmek irna xelek t-proponi. Mill-ewel għalativa. Mill-ewel għalativa. Li ma jidirx fil-video u għali jekk jien għandi l-kamera għawek. Eżatti ma ġembna kien hemm it-tinet ta' minnu homeless. Eżatti ma ġembna. Kienet taste fully ħassali. Dak inti tafu biss, ovvjament għal-picture framing konna qegħdin tajjeb u konna qegħdin x'imkien supposed guys. Grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi lejla, grazzi Angie. Thank you, Owen. Il-festi tajba, insomma, Happy New Year, issa li għatfadal. Angie, nar il-ħadd avveniment li inti taħdem ħafna. Iva l-ewwel ta' sena il-maratona ta' Dar tal-Providenza, mid-Dar tal-Providenza fl-aħħar għaliex inna snin ma nagħmluha minn hemmhekk ħabba l-COVID u napprezza jekk dak li jkun jista' naqra id-Dar tal-Providenza kif jista'. Tajna ħafna regali, nistgħu nagħtu regali ħorżer nar il-ħadd li ġej. Id-Dar tal-Providenza vera ħaqhom. Grazzi ħafna, il-festi tajba, għandi ftit regali żgħar biex ngħidilkom grazzi tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi. Ħan nittopjawlkom il-pentri biex ovvjament Angie tkompli turikom xtaf. Grazzi għal Kuċina Doro, fil-fatt għandna prodotti Kuċina Doro għalikom. Wara hawnhekk mistednin tal-Bot & Bonds, Sky Parks Business Center, biex tkunu tistgħu tqattaw fitħin fil-kumpanija ta' xulxin, tkomplu tirrakkuntaw dak il-rakkonti li bdejna nirrakkuntaw hawnhekk, però fuq kollox tikkreaw memorji sbieħ. Grazzi għal tal-Bot & Bonds u Sky Parks Business Center. Grazzi għal Yogiti, għalikom u koll għanna ħafna tomit tajbin. Te naturali, memxejn nisbaħ mill-li talaq il-ġurnata b'naqra Yogiti f'dan iż-żmien tas-sena issa ovvjament li bdiet ix-xitwa sew u l-kesħa qiegħda tinħass. Fl-aħħar iżda mhux l-inqas grazzi għal Nem Candles kull filgħaxija, kull darba li tixellu dawn ix-xemat ħadd tiftakru fina x'ħatimlew id-dar b'riħa vera tfuq. Grazzi ħafna. Thank you, Owen, vera ħadna gost. Grazzi. Ħamorru għal waqfa żejra ta' riklami, anzi lex riklami ġejna lura mir-riklami qed jgħid miegħi n-notar. Ħajkolli nselmilkom ngħidilkom saħħa qabel ma nħallikom infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopop Friski Mima. Irridu naraw ir-ritratti tagħkom biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni vera faċli. Tridu teħdu ritratt tal-iskrin tagħkom, tat-television tagħkom waqt li qed nagħmel dan l-appell. L-appell tal-kompetizzjoni tas-Sopop Friski Mima. Ibatunna dak ir-ritratt permezz ta' Facebook jew nkella Instagram u grazzi għal Mima dak ir-ritratt jista' joħroġkom rebbieħa. Qed nistenna r-ritratt tagħkom. Jien ħaniltaqa' magħkom għada għal edizzjoni oħra speċjali ta' Prime Time għada ħan ospita familja oħra. Sadan tant ngħid grazzi lil Zara tal-ħwejjeġ li provdow li l-lejla u niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. We are Cosmopolitan Developments. Mima,
nutrienti u konvenjenti. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.